Senior lecturer fil-letteratura Maltija, kif ukoll poeta, awtur u kif ukoll opinjonista. Magħna fl-istudio wara reklami Adrian Grima. Spa treatments are a wonderful antidote to stress and a powerful way to relax. They allow you to switch off the nagging voices inside your head, to unwind from overwork and the rush and worries which have compounded. Spa treatments encourage you to breathe deeply and slowly and ease out the tension found inside you. A perfect gift for you and your loved ones. Voucher and spa packages starting from just €25. Studio 7 presents You want to emotionally engage your audience. We have the mindset to understand you. We have the enthusiasm to perform. Our work is all about passion, results, and success. In an ever-changing world where your image and message need to excel, you need a partner with confidence and experience. Stress-free event organization, customized sales and installations, cutting-edge production services. Are creative communication solutions. We work hard and efficiently. We are trained and exposed to the latest technology. Your achievement is our mission. We are passionate about you as you will be about us. Our synergy will energize, engage, and ultimately captivate your audience. Open your door to success. Adrian Grima, kull tant żmien meta toħroġ xi ħaġa niltaqgħu manka nitkellmu fuq affarijiet mhux fuq il-politika, għalkemm inti wkoll għandek opinjoni dwar politika. Nibdew bix-xogħol tiegħek, inti senior lecturer fil-letteratura Maltija fl-Università ta' Malta. Mistoqsija forsi daqsxejn simplistika. Imma letteratura Maltija jew letteratura fil-Malti bħalissa. Kif tiddeskrivi dal-perjodu bħala perjodu interessanti? Bħalissa naħseb perjodu verament eċitanti, ġifieri għandek ġenerazzjoni ġdida li aħna assoċjaw l-aktar ma' Emanuel Mifsud, Henry Holland u Maria Gregganado minkejja li l-età mhix l-istess bħal tal-oħrajn. M'għandek perjodu ta' letteratura ġdida, ġifieri l-mod kif jiktbu u dak li jiktbu fuq u jinħass profondament differenti minn dak li kien hemm qabel biex ngħidlek. Hija letteratura li għaliha il-pajsaġġ tagħha huwa d-dinja. Il-letteratura titkellem ħafna dwar Malta, ma letteratura titkellem ukoll bħal fil-każ ta' awtur ma nafx bħal Antoine Cassar, titkellem ukoll dwar dak li qed jiġri madwar id-dinja li l-pajsaġġ tagħha veru nfetaħ m'għadhomx l-erba' arkejjen ta' Malta. Lilin mill-fatt li dawn l-awturi forsi bdew jitkellmu fuq affarijiet li mhumiex insulari, mhumiex territorjali. Il-qarrejja. L-iktar ħaġa importanti jista' jkollok awtur, jista' jkollok ktieb, jista' jkollok ħsieb, ma jekk m'għandekx qarrejja m'għandek xejn. Kif huma qarrejja? L-qarrejja baqgħu dak in-nukleu żgħir ta' nies
jew hemm grupp ta' nies li qed jikber. Ġifieri kif Jien naħseb ħafna jiddependi mill-mod kif jiġi ppreżentat il-ktieb, mis-saħħa tal-marketing li hemm wara l-ktieb. Li għandek kodba li jimxu ħafna għax hemm strateġija ta' marketing ta' promozzjoni li tmexxi dak il-ktieb il-qudiem. Allura tippreżentaħ fuq sma differenti fuq televiżjoni fl-internet ikollu preżenza qawwija. U anki il-kelma li tiġri għax il-ktieb jieħu l-fama ta' ktieb tajjeb. Nasib ħafna jiddependi minn hekk. Jiddependi wkoll miċ-ċirkustanzi tal-pajjiż dak iż-żmien, jekk ikun hemm kwistjonijiet li b'xi mod imissu ma' dak il-ktieb. Awtomatikament. Hemm ċertament qasam issa mhux neċessarjament letteratura, imma hemm grupp ta' awturi żgħar kemm żgħar li għandhom suċċess kbir, u dan għandhom suċċess kbir, forsi m'għandhomx il-livell ta' kitba tan-nies li semmejt int, imma għandhom suċċess kbir għax għandhom mhux nukleu issa, għandhom kważi 4,000-5,000 qarrejja. Nuża kelma forsi daqsxejn mhux politically correct kif jgħidu l-Ingliżi. Nisa tad-dar li jħobbu jaqraw daw it-tip ta' stejjer. Nitkellem fuq l-istejjer tal-waħx, stejjer tal-da, li għandhom suċċess kbir bħala kitba bil-Malti. Mhux qed ngħid li l-Malti tagħhom huwa ħażin, imma ma mhuwiex tal-istess ġonr jew livell ta' kittieb oħra. Da ma jurix ukoll nuqqas forsi ta' apprezzament li. Ma naħsibx ta' ġifieri naħseb li hemm tipi differenti ta' letteratura, hemm tipi differenti ta' qarrejja, hemm gosti differenti. Il-fatti li għandek awturi li forsi il-livell tagħhom il-livell letterarju tagħhom mhux daqshekk koli u li għandhom suċċess ma jfissirx li qed jagħmlu xi tip ta' disservice lill-letteratura Maltija. Però jekk xejn il-problema hija li ma naħsibx li hemm biżżejjed promozzjoni tal-letteratura aktar impenjattiva. Mela ejja nużaw b'dan il-mod. Jekk inti tidħol ġo ħanut tal-kotba u tara l-kotba tal-Ingliż, tara wkoll taħlita dal-affarijiet. Imma jien qed ngħid il-letteratura iktar impenjattiva, u żgħid il-kelma iktar impenjattiva. Is-suq f'dal-qasam huwa qed jikber, jonqos, stabbli l-istess? Hemm ħafna fatturi. Ġifieri għandek il-promozzjoni fuq il-mezzi tax-xandir li hija fqira immens. Ġifieri il-programmi anke fuq l-Istazzjon Nazzjonali ma jagħtux wisq spazju lill-kotba, mhux qed nitkellem dwar programmi dwar il-kotba, ma naħsibx li għandna bżonn wista dak it-tip ta' programmi, naħseb li għandna bżonn programmi. Ma jidher li l-statement għandu jkun ma jingħata ebda forma ta' promozzjoni. L-istat tilef kull sens ta' sens edukattiv fil- Ġifieri lilin mill-preżenza ta' ktieb bħala rigal fl-aħħar ta' programm, m'hemmx wisq iżjed, jiġifieri. Laqas ikun nafu x'inhu l-ktieb ħafna drabi. Ġifieri jekk tara programm normali fuq l-istazzjonijiet barranin, anki jekk ma nidealizzax l-istazzjonijiet barranin għax tara ħafna imbarazz ukoll. Però il-preżenza ta' dak li jgħidu l-kotba hija aktar qawwija. Naħseb li l-preżenza ta' dak li jgħidu l-kotba mhux biss tal-ktieb bħala oġġett. Qabel ma ngħaddi għax-xogħol li taħdem fuq bħalissa jew ħdiem fuq bħalissa. Kieku kellek tqabbel il-Malti l-istatus tal-Malti l-isem Malti ġifieri. U kif nikbuh, kif huwa mitkellem, ġifieri dal-affarijiet kollha. Ma snin ta' qabel, xi status ittieħ? Ara, jien naħseb li hemm ħafna fatturi li trid tqis meta twieġeb mistoqsija bħal dik. M'hemmx dubju li fejn tidħol il-kreattività lingwistika, il-kittieba, forsi l-qasam pjuttost dejjaq tal-kittieba, hemm ħafna kreattività dejjaq, hemm ħafna xogħol interessanti li qed isir. U dan iqabbel tajjeb ħafna ma' xogħol interessanti li sar fis-snin 60 u qabel. Ma tara avvanz fil-mod kif qed jinkiteb l-udjenza l-iktar nies jitkellmu, fadlina 3 minuti rridu naġlu. Hemm wisq oqsma li fuqhom nistgħu nitkellmu. Jekk nitkellmu fuq il-mezzi tax-xandir, l-istorja kulħadd jafa, ġifieri il-livelli fix-xandir huma baxxi u naħseb illi fl-Istazzjon Nazzjonali li għandu jkun
li għandu jkunu l-modell ta' kif tintuża l-lingwa nazzjonali għandek. Ma min għandu jkun il-katalista biex bażikament inresqu l-akademiċi n-nies li jistrutturaw il-lingwa lejn dawn in-nies li jużaw il-lingwa. Aħna l-ġurnalisti pereżempju li ħafna drabi nivvintawhom il-kliem. Jien ngħid għalija meta niġi biex nikteb bil-Malti, jien nħobb nuża l-kliem nħobb nuża sentenzi li nisma' fit-triq, mhux dak li naqra fil-kodba. Jien naħseb li trid tinbidel l-attitudni. Jiġifieri l-attitudni għandha tkun waħda ta' rispett lejn il-lingwa. L-idea li jien nuża l-lingwa l-aqwa li nikkomunika, li speċi l-aqwa li nitkellem kif jifhmuni n-nies, l-aqwa li b'xi mod niftiem, naħseb dik trid tinbidel. Ma tmux ma tarax il-BBC jew ma tarax ir-Rai 3 jew wis iżjed ir-Radio 3 tar-Raj u tisma' n-nies jitkellmu kif jiftlilhom jaqalgħu minn żniedhom. Ġifieri hemm livell. Interessanti, diskussjoni interessanti, ma naqbilx miegħek kompletament, imma dan huwa l-sabiħ ta' intervista bħal di. Fadlina letteralment minuta u inti għadek kif ħedimt fuq biċċa xogħol u t-tema minn kull xorta taqżis mbagħad is-subtitles Dunkarm u l-konfini tal-identità fil-mument tal-metafora. Dan huwa studju akademiku. Huwa xogħol akademiku, però fil-qosor. Però li jaqbad poeżija ta' Dunkarm li tikkritika bl-aħrax lil Malta, ħaġa veru stramba għal Dunkarm. U niskopri, nesplora ftit il-kuntest storiku tagħha għaliex qed juża din il-kelma veru qawwija qżies li u qed juża b'konnotazzjoni sesswali. U f'dan l-istudju nara kif bdiet tintuża anke minn nies bħal Monsignor Paolo Gallia li kellu ħafna kontra n-nisa fil-kitbiet tiegħu. Kienet jirrifletti tradizzjoni ta' dak iż-żmien. Qed nara kif qed tintuża anke fi żmienu. U allura hemm analiżi anke tal-metafora ta' Fior del Mondo li kienet assoċjata ma' ħafna l-Italjanità f'Malta. Naqbad aspetti bħal dawn, ġifieri naqbad il-kwistjoni pereżempju tal-Pentekoste. Kien hemm fl-1930 fil-Fajt il-50 kemm ngħidi malajr. L-Arċisqof kien qed beda l-prietka tiegħu f'dil-qaddiesa importanti u bdejha bit-Taljan. U numru ta' attivisti xellugin primarjament telqu l-barra u għamlu protesta mbagħad qamet ġlieda fil-pjazza u Dunkarm jagħmel referenza ċkejkna li għadin jiena ovvjament nibni iżjed il-kuntest storiku tagħha. Interessanti ħafna, ovvjament dan huwa available mhux biss għal min jgħix u jagħmel fil-Università. Fl-Università, le. Ġifieri, minn kull xorta daqsiż Dunkarm u l-konfin tal-identità fil-moment tal-metafora Dr. Adrian Grima, ningrazzjak tal ġejt fil-programm, nispera jkollna ċans anke nkomplu di diskussjoni interessanti dwar l-użu tal-Malti u kif nistgħu napplikaw aħjar il-Malti u nitkellmu l-Malti. Ningrazzjak tal ġejt fil-programm.